tal-familja għandhom bżonn nies kwalifikati biex jgħinuhom iżommu governanza tajba, l-MDB x'toffri f'dan ir-rigward? Bħala Malta Development Bank, is-settur tal-edukazzjoni huwa priorità. Dan għaliex il-riżors uman huwa kruċjali għall-iżvilupp ekonomiku u soċjali ta' Malta. Għaldaqstant, f'Ottubru tas-sena l-oħra nidejna skema b'kollaborazzjoni mal-Managing Authority li allokat fondi Ewropej, kif ukoll ma' bank kummerċjali li qiegħed jipprovdi din l-iskema. L-oġġettiv tagħha huwa li ngħinu lill-istudenti jiksbu finanzjament biex ikopru l-istudji tagħhom. Qegħdin noffru garanzija, bis-saħħa tal-garanzija il-kondizzjonijiet tas-self huma aktar vantaġġużi, rati inqas tal-imax, ukoll ma jintolbux l-istudenti assi kollaterali x'jagħmlu tajjeb u lanqas bżonn ta' kontribuzzjoni bil-qudiem, m'hemmx għalfejn jagħmlu down payment. Apparti minn hekk hemm moratorium. Il-moratorium huwa għat-tul kollu tal-istudju sa massimu ta' 5 snin, l-imax matul il-moratorium huwa kollu kopert minn sussidju fuq l-imax li jfisser l-istudent m'għandu għalfejn ħallas xejn waqt li qed jistudja. Il-skema tlaqgħet tajjeb ħafna, madwar 6 miljuni diġà ħarġu taħta u gawdew minnha madwar 160 student. Fil-fatt allokajna fondi iktar Ewropej biex nestendu din l-iskema. Inħeġġeġ l-istudenti li japplikaw għal din il-faċilità.